L-Awtorità ta' Malta dwar l-ambjent u l-ippjanar ippubblikat il-qafas ta' politika ġdida għaż-żona ta' Paċe Grasso fraħal ġdid, qafas li issa se jkun għal konsultazzjoni pubblika. Il-MEPA qalet li din il-proposta tieħu konsiderazzjoni il-viżjoni li l-Gvern għandu għaż-żona fil-qalba ta' raħal ġdid. Fil-fatt kien fil-budget tal din is-sena li l-Gvern ħabbar il-ħsieb li ssir riġenerazzjoni kbira taż-żona. Permezz tal-politika l-ġdida l-MEPA qed tara li tiffaċilita l-iżvilupp ta' ċentru ta' komunità fil-qalba taż-żona urbana bi priorità għal spazji pubbliċi rurali miftuħa. Il-faċilitajiet għas-servizzi tas-saħħa u għall-persuni bi bżonnijiet speċjali. Għal dan il-għan is-sit ta' madwar 20,000 metru kwadru inqasam f'erba' żoni distinti. Waħda minnhom tinkludi wkoll spazju kummerċjali. L-ispazju miftuħ għal pubbliku mistenni jipprovdi pulmun f'din iż-żona densament mibnija. Sfida oħra li se tkun indirizzata hija l-parkeġġ. Fil-fatt għandu jkun hemm parkeġġ pubbliku taħt l-art ta' mill-inqas 350 spazju. Is-sit ta' Paċe Grasso bħalissa jakkomoda ġnien, ground tal-futbol, klabb kif ukoll ground tal-futbol mitluq li okkażjonalment jintuża bħala parkeġġ. Iktar tarif dwar il-proċess ta' konsultazzjoni jinsab fuq is-sit elettroniku tal-MEPA.